L-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna illum il-ġimgħa. Il-ħin huwa id-9:30, niltqajna permezz ta' dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni sabiex dolodu intom tagħmlu l-għażla tagħkom għat-tifla tagħkom li ħatażlu skola bejn jew is-Sacred Heart College jew Our Lady Immaculate Conception il-Ħamrun jew St. Monica Gżira. Għalek diġà ltqajna aħna wkoll kellna l-opportunità niltaqgħu fil-laqgħa li għamilna bejnietna permezz ta' Teams jumejn ilu. Naħseb li intom il-koll ippreparati u tistennew fuq ix-xwieg sabiex inċemplulkom. Nibdew din il-laqgħa billi l-ewwel nitolbu flimkien u mbagħad nagħmel ftit kelmtejn nfakkarkom x'inhuma s-sitwazzjoni li ninsabu fiha u wara nibdew anzi naħseb diġà bdew iċemplu lkom bil dawk li qegħdin fuq quddiem sabiex tippreparaw irwieħkom u nibdew neħdu t-telefonati tagħkom u tgħidulna l-għażla tagħkom. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum hija l-festa tal-Papa San Piju V li għalina l-Maltin niftakruh b'mod partikolari għal kontribut li huwa ta' wara l-assedju l-kbir għal bini tal-Belt Valletta. Fi żmien tal-Papa Piju V u fi żmien il-Kavallieri kellna l-gwerra biex ngħidula hekk bejn reliġjonijiet min-naħa fil-Mediterran bejn l-insara il-Kattoliċi u l-Musulmani, min-naħa l-oħra anke pratikament fl-istess żmien kellna gwerra pratikament bejn l-insara, bejn il-protestanti u l-kattoliċi. Illum qegħdin ngħixu nittamaw li qegħdin ngħixu fi żminijiet differenti ħafna, anzi qegħdin huma żminijiet differenti ħafna. Għalkemm is-sinjali tal-gwerra kultant jinstemaw lemmu law, imma nittamaw li mhux dak huwa l-messaġġ li rridu nwasslu. Aħna fi żminijiet tagħna tal-lum nilqgħu bil-qalb il-messaġġ li jagħtina il-Papa Franġisku fl-enċiklika tiegħu l-aħħar waħda u messaġġ li kien ilu jibatilna ripetutament huwa li aħna l-bnedmin hemm bżonn li nibnu pontijiet li nifhmu li xulxin, li naċċettaw li xulxin, li nitalmu ngħixu flimkien anke bid-differenzi li hemm bejnietna, kemm ta' razza, ta' kultura u anke ta' reliġjon. Għalhekk nitolbu biex propju f'din il-festa ta' San Piju V biex fuq is-suċċessur tiegħu Papa Franġisku dejjem jinbnew relazzjonijiet tajba bejn il-bnedmin kollha ta' rida tajba fid-dinja kollha. Nixtieq ukoll li nitolbu għal dawn it-tfal li intom tant tħobbu li tixtiequlhom tant ġid sabiex anke huma jikbru jitalmu u jkollhom ħajja sabiħa u li jsibu edukaturi li jissapportjawhom f'dan il-proċess. Nitolbu lil Sitna Marija biex tgħin lilna l-koll. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ġesu Ġuzeppi Marija itolbu għalina fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu amen. Mela, natu bidu għal dina l-laqa tagħna billi nfakkarkom f'xi affarijiet. Diġà tafu permezz tal-email li tajnikom kemm għandna postijiet f'kull skola, dawn issa jidhru fuq minn ftit ieħor jidhru fuq l-iskrin u taraw il-postijiet li għandna f'dawn l-iskejjel. Fuq in-naħa l-oħra tal-iskrin se taraw l-ismijiet ta' tfal li aħna se nkunu qegħdin inċemplu. Hekk kif issir l-għażla tagħkom il-ġenituri, naraw li n-numri tal-postijiet f'dawn l-iskejjel jibda jonqos. U hekk intom tkunu tistgħu issegwu l-progress ta' kemm baqa' postijiet skola u meta timtela xi skola aħna nerġgħu nagħtu rendikont ta' dawk il-ġenituri li għażlu dik l-iskola l-ismijiet ta' tfal. Fl-istess ħin infakkar li dejjem intom tistgħu wkoll tagħmlu tinkitbu fuq il-waiting list. Tistgħu tinkitbu fuq il-waiting list kemm għal l-iskejjel daw li għandna hawnhekk offruti illum, speċjalment jien naf jekk timtela skola u inti xtaqt tibgħat it-tifla tiegħek f'dik l-iskola u tkun imtliet għadha kif imtliet pereżempju,
tista' tagħżel skola oħra u mbagħad aħna nikdbulkom permezz ta' email u nagħtukom iċ-ċans li timlew il-waiting list sewwa. Tistgħu wkoll fuq il-waiting list timmarkaw skejjel oħra li mhumiex fost dawn it-tlieta imma li għandhom skola sekondarja tal-Bniet biċ-ċans forsi ma nafux sewwa, biċ-ċans forsi li jkun hemm xi kanċellazzjonijiet, forsi xi tfal jiddeċidu li jibdlu l-iskola tagħhom u jinħolqu xi postijiet vaganti. Dawna intom dejjem tistgħu tagħmluh u aħna nippubblikaw eventwalment dawk in-nies li jkunu għażlu li jqogħdu fuq il-waiting list ħalli jkun kulħadd jista' jsegwi x'inhi l-pożizzjoni tiegħu u x'inhu l-progress li qed isir. Infakkar però li m'għandniex il-waiting list ma tiddependix minn naħa tagħna li għandna xi postijiet li nistgħu nofruhom, irid xi ħadd jibdel, irid xi ħadd jikkanċella biex aħna nofru post. Sewwa ġifieri dan jista' jieħu iż-żmien u jista' jkun li qatt ma nċemplulkom. Imma aħna nibqgħu naħdmu matul is-sajf kollu u dejjem inċemplu lil min imissu, dejjem nimxu wkoll ma' regolamenti, ġifieri l-ewwel nofruhom tal-ewwel kriterju, partikolarment jekk ikonna xi skola li għandha m'għandix post imma għandha tfal jew tal-aħwa jew tal-impjegati nofruhom lilhom fil-każ l-ewwel u mbagħad ninżlu għal dawk li huma bil-polza u dejjem nimxu skont ir-riżultat tal-polza tajjeb. Dak hija kif insegwu il-waiting list. Barra minn hekk wara dina l-għażla tagħkom ta' dolodu wara din it-trasmissjoni sa dan intellaw ir-riżultat ta' din it-trasmissjoni tkunu tistgħu taraw l-ismijiet u l-għażliet li intom tkunu għamiltu, tkunu tistgħu tibqgħu taraw terġgħu taraw il-filmat tat trasmissjoni li għaddejjin biha bħalissa. U barra minn hekk nibatulkom email fil-ġranet li ġejjin, ikkumpatuna ftit jekk indumu ftit għaliex bħalissa għaddejjin b'ħafna xogħol, aħna tikonna żewġ sessjonijiet ta' poloz jew ta' għażliet ta' skola fil-ġimgħa, nhar ta' tlieta u nhar ta' ġimgħa, u dan jinvolvi ħafna xogħol u nirringrazzja lit-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja għal ħidma kbira li qegħdin jagħmlu għaliex il-żminijiet huma qosra u jridu jlestu ħafna xogħol b'attenzjoni u preċiżjoni kbira sabiex ħadd ma jinqabeż, ma jsiru żbalji u kollox tajjeb, jiġifieri tinvolvi ħafna da. U anke nirrispondu ħafna telefonati, nirringrazzjahom tal-ħafna telefonati li huma jirrispondu. Għalhekk fil-ġranet li ġejjin tuna ftit ċans, però bqgħu ċerti li nikdbulkom u din l-għażla tagħkom nirreġistrawha bil-miktub, intom tikkonfermawha, tkunu tistgħu wkoll tħallsu il-fee ta' 50 euro ta' reġistrazzjoni, dan tkunu tistgħu tagħmluha online fuq permezz tal-Visa card jew permezz ta' ċek tibatunna ċek tajjeb. Fl-istess email jew f'email separata tkunu tistgħu tinkitbu wkoll fuq il-waiting list. Dak huwa partikolarment li xtaqt ngħidilkom. Infakkar li l-waiting list tistgħu tinkitbu fiha kemm jekk tagħżlu skola u ma titilfux il-kitba li tkunu għamiltu f'dik l-iskola, u anke jekk ma tażlux skola, sewwa tista' tgħidilna no choice mhux se nagħżel skola mbagħad eventwalment tinkiteb fuq il-waiting list biċ-ċans li jekk inħoloq postu jkun imissek inċemplulek u inti tagħżel l-iskola li tkun tixtieq. Nixtieq niġbed l-attenzjoni li jekk xi ħadd illum ma naqbduhx, nitolbuh biex iċempel fuq dan in-numru li jidher ukoll fuq l-iskrin tagħkom. 7999-0224 7999-0224. Sewa dana jekk xi ħadd dana fil-każ jaqbad u jċemplinna immedjatament, hekk kif jinduna jekk ikun hemm xi ħadd li ma nkunux ċempilnilu ma qabadniex sabiex ikun jista' jagħtina l-għażla tiegħu kemm jista' jkun malajr. Infakkar li jekk jiġri hekk ma jkunx jista' jitħassar l-għażliet li jkunu saru. Naħseb jien nista' nieqaf bdina l-introduzzjoni u nibdew billi nibdew inċemplulkom, naħseb għandna xi ħadd diġà kkjujat. Yes, is-Sinjura. Yes, l-għodwa tajba, hello. Bonġu, Sinjura, bonġu, grazzi.
Yes. Saint Monica, sewa, grazzi, Signora. Grazzi, thank you. Is-Sinjura għażlet Saint Monica Gżira. Tajjeb u dik kienet l-ewwel għażla li kellna dolodu, ngħaddu għat-tieni għażla. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għalja, yes. Saint Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Monica Gżira. U ngħaddu għat-tielet għażla, nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom hawn li sibnikom mill-ewwel tajjeb ħalli hekk il-proċess jibqa' miexi. Bħalissa din inċemplu lil mama ta' Katrina Mikallef li tinsab fit-tielet post. Yes, is-Sinjura Mikallef l-għodwa tajba. Grazzi, Sinjura, grazzi. Thank you. Good day. Mela dik kienet it-tielet għażla u issa ngħaddu għar-raba' għażla tinċemplu lil mama ta' Chantel Busuttil tkun magħna dalwaqt fuq il-linja. Tajjeb, kif ittaraw fuq l-iskrin il-postijiet li għandna available skola, Eva. Yes, is-Sinjura Busuttil l-għodwa tajba. Mela għal Chantel. Our Lady Immaculate, thank you, Signora. Thank you, grazie. Mela dik kienet il-raba' għażla u issa ngħaddu għal il-Choice 3. Il-Choice 3 skużawni qed jgħidu li ma tix tat-tifla Katrina Mikallef l-għażla tal-mamma tagħha hija Saint Monica Gżira. L-ewwel tliet għażliet marru għal Saint Monica Gżira ta' Rebecca Bezzina, ta' Jana Ċantar u ta' Katrina Mikallef, it-tlieta li huma għażlu Saint Monica Gżira. Yes. Bonġu, Sinjura. Bonġu, x'tażel għal Iceland? Our Lady Immaculate. Thank you, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Mela, s-Sinjura għażlet ukoll Our Lady Immaculate għal Iceland Camilleri. U issa ngħaddu għas-sitt post fejn għandna lil Ella Franz. Sewwa lil Ella Franz tinċemplu lil mamma tagħha. Mela, għandna tliet għażliet għal Saint Monica Gżira u żewġ għażliet għal Our Lady Immaculate. Yes, bonġu, Signora. Hello. X'tażlilna lil-Lela, Signora? Saint Monica Gżira, grazzi ta' Signora. Grazzi. Lilek ukoll, grazzi. Mela Signora għażlet ukoll Saint Monica Gżira għal Ella Franz. Mela, Signora Police, l-għodwa tajba. Bonġu. Mela, Lajla x'tażlilha? Saint Monica Gżira, grazzi, Signora. Grazzi, bye-bye. Ekku għandna għażla oħra. Tajjeb, u hekk għandna l-ewwel 7 u jien imlejt l-ewwel paġna. Kollox għandi 8 paġni u mtlejna l-ewwel waħda. Naddija lin-nutar sabiex jiċċekkja li għandna kollox sewwa. Ringrazzjah li qiegħed għal darb'oħra magħna llum ukoll sabiex jara li kollox isir sewwa tajjeb u qed jisma'kom ukoll bħalma qed nisma'kom jiena. Jinnota wkoll l-għażla li tkunu għamiltu u jerġa' jiċċekkja dak li jien inkun ktibt fuq il-reġistru li għandi qudiemi tajjeb. Bħalma tistgħu tiċċekkjaw intom ukoll jiena naħseb s-sistema kif qiegħda llum veru hija trasparenti dak li jkun jista' jsegwi immedjatament u mhux biss immedjatament wara tistgħu terġgħu tarawh u wieħed jista' jsegwi pass pass dak li jkun qed jiġri l-għażliet li intom tkunu għamiltu. Nistennew bħalissa li naqbdu mas-Sinjura Tewma, il-mama ta' Lea, nittamaw li tkun magħna ma ddumx.
Tajjeb, aħna b'kollox illum għandna 55 tifla fil-għażla ta' skola, waslna fit-tmiem post u yes. Bonġu, Sinjura. Bonġu. Lillea x'tażlilha? Saint Monica, grazzi Sinjura ta' grazzi. Mela, good day. Mela Sinjura għażlet Saint Monica Gżira għal tifla tagħha Lea. U issa ngħaddu għad-9 post li għandna lil Fejt Mari Galja sewa u tinċemplu propju bħalissa lil mama ta' Fejt sabiex hija tagħtina l-għażla tagħha. Mela, kif intom tistgħu tissopponu aħna issa ngħaddu dina l-informazzjoni lill-iskejjel nagħtuhom id-dettalji tagħkom u l-informazzjoni li intom tajtulna sabiex huma mbagħad ikunu jistgħu jikkuntattjakom wara dina l-għażla li intom tkunu għamiltu. Ninfurmawkom ukoll li kif hemm miktub ukoll fir-regolament li aħna ninfurmaw ukoll lill-Dipartiment tal-Edukazzjoni li t-tfal tagħkom ġew għandna sabiex huma ma jkollhomx għalfejn joqogħdu jaħsbu għal post għalihom fl-iskejjel tal-istat tajjeb. Dan hija proċedura li nimxu biha minn sena l sena f'kollaborazzjoni flimkien sabiex nevitaw li jinħolqu jisir xogħol żejjed u forsi anke dak li jkun jinkwita, partikolarment f'din is-sena fejn l-ispazji fl-iskejjel huma verament limitati peress li tinżommu ħafna distanza soċjali minħabba il-COVID-19 tajjeb. Tinċemplu lil mama ta' Fejt Mari Galja, ma nafx hekk hux qiegħda segwina fuq il-linja. Nixtiequ nistidnuha biex fil-każ twieġeb il-mobile hemm xi diffikultà tinċemplula u maħniex jirnexxinna naqbduha mhijiex tirrispondi l-mobile qiegħed iċempel imma forsi s-sinjura qiegħed nisposta jew il-mobile qiegħed x'imkien ieħor ġieli jiġrilna li nħalluh warajna. Jiena naħseb wieħed mill-affarijiet faċli li titlef huwa l-mobile għax iktar faċli ssibu milli titlef iċ-ċwievet meta nħallu ċ-ċwievet x'imkien jew in-nuċċali iktar insibha diffiċli. Imma l-mobile faċli nċemplu li xi ħadd ngħidulu ċemplilna daqsxejn u nisimgħu iċempel u nsibuh sakemm ma jkun spiċċatlu l-batterija u jkun miet ukoll u ma jċempel xejn. Affarijiet li jiġrulna fil-ħajja maġla tagħna tal-lum mimlija b'tant attivitajiet. Qed tinċemplu lil mama ta' Fejt Mari Galja. U dana. Tajjeb. Mela kont ngħidilkom bil-proċessi li jkomplu wara dina l-għażla ta' dolodu sabiex xiġri pass tajjeb. Yes. All right. Bonġu, Sinjura. Bonġu. X'tażlilha lil Fejt, Sinjura? Jiena sibtek ħadħallija hemm. Sibtek ħadħallija fejn kienet. All right. Nawguralek, Sinjura. Proset, Sinjura. Nawguralkom minn qalbi. Iva. Grazzi, Sinjura. Lilek ukoll, grazzi. Mela s-Sinjura rispondit il-mobile ukoll, daqsxejn paċenzja. Yes, għandna. Sewa, Sinjura Galja, l-għodwa tajba. Hello, bonġu, Sinjura, x'tażlilha lil-Leli? Saint Monica Gżira, nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, bye-bye. Mela s-Sinjura għandlet Saint Monica Gżira. U hekk għandna għażla oħra hija wasalna fl-10 applikazzjoni, issa jmissna n-numru 11, tinċemplu lil mama ta' Amber Camilleri. Yes, Signora Camilleri, l-għodwa tajba.
Bonġu. Xtażel għal-Ember, Sinjura? Grazzi, Sinjura. Grazzi l-għodwa tajba, grazzi. Mela, Sinjura Camilleri għazlet Saint Monica Gżira għal-tifla tagħha Amber Camilleri. Tajjeb. U hekk għandna għażl oħra u nimxu għal min nimissu, issa din inċemplu lil Yes. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu. X'tażel għal Alessia? No choice. Grazzi, Sinjura, nawguralek. Thank you. Li ma waħed. Mela, all right, nirrepetu għom daqxej. No choice, mela, għal danet jgħidu li da. Mela, ħanaqra l-axħar għazliet li saru li għandi fuq din il-paġna. Yes, il-Sinjura Camilleri, l-għodwa tajba. Hello, yes, tażrila l-Katrina, Sinjura? Saint Monica Gżira, grazzi, Sinjura, grazzi. Mela dik kienet l-għażla tas-Sinjura Camilleri, kellna ħafna Camillerijiet f'din il-paġna. Ħanajd daqsxejn dawk li għamlu l-għażliet li għatew ma' għażlet Saint Monica Gżira, Fejt Marigalia għażlet is-Sacred Heart, Eli Galia Vella għażlet Saint Monica Gżira, Amber Camilleri Saint Monica Gżira, Alessia Natalia Bonnici, no choice, Katrina Camilleri Saint Monica Gżira. Issa din inċemplu lil-mamata Majlin Gat fl-14 il-post, tajjeb, u hekk nkunu mlejna wkoll it-tieni paġna, ftit mixin ukoll, tamaw li m'għandhomux ma naqbduha u nkunu nistgħu nipproċedu, yes. Bonġu, Sinjura. Hello, x'tażlilha lil Majlin, Sinjura? Saint Monica, grazzi, Sinjura, grazzi. Thank you, ġurnata tajba. Mela, Sinjura, Gat tażlet tat-tifla tagħha Saint Monica Gżira. Yes, bonġu l-għodwa tajba. Bonġu x'tażel sera l-Ġulja. Saint Monica Gżira, grazzi ser, grazzi tal-li naqat magħna, grazzi, good day. Mela, il-papa ta' Giulia Bonello għażel Saint Monica Gżira. U issa din inċemplu l-numru 16, il-mama ta' jew il-papa ta' Rajhana El Sadi. Hekk mixin paġna l-issa wasalna fil-paġna 3 u nirringrazzjawkom ħafna tal-kollaborazzjoni tagħkom u hekk il-proċess miexi wieħed wara l-ieħor. Verament napprezza li jirnexxinna li bil-kollaborazzjoni tagħkom billi toqgħodu segwu dan il-proċess nifhem li huwa fl-interess tagħkom ukoll li segwuh imma verament tikkollaboraw u nsibukom fil-ħin meta nċemplulkom u hekk tkunu tistgħu tagħmlu l-għażliet. Qed jirnexxinna dejjem naqbdu lil kulħadd, inċemplu lil kulħadd u kulħadd jgħidilna l-għażla waqt din it-trasmissjoni stess. Tajjeb, grazzi ħafna tas-support. Yes. All right. L-għodwa tajba, ser? Bonġu. Mela, għal Rajhana? No choice. Ok, grazzi ser. Grazzi, thank you. Mela, għanna no choice għal Rajhana u naddu għal 17 il-post. Yes, bonġu, Sinjura, l-għodwa tajba. Għal Maja, xtażel, Sinjura? Santa Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Viva, Sinjura, mill-lun inkitbet hemm u sana ngħidu lis-sister li inti u l-oħrajn kollha li għażiltu hemmhekk u tikkuntattjakom is-sister, ta'? All right, xejn awgurar. Thank you, bye. Mela l-mamma ta' Maja Kakija għażlet Saint Monica Gżira u naħseb kif tissoponu saqsitni
jekk jonqos xi pass ieħor f'dan il-proċess twil, jew le. Le, l-lum intom qegħdin tinkitbu fl-iskola ma jonqos li jonqos titu ftit xogħol ngħidlu jiena paperwork sewwa ta' burokrazija li nagħmlu l-karti, imma din hija l-għażla tagħkom. Għajdli. All right. Lodwa tajba, Sinjura? Hello, hello. X'tażel għal Kajli, Sinjura? Saint Monica. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela, l-għażla tal-mama ta' Kajli Sultani hija Saint Monica Gżira, u direzzjoni informatni li Saint Monica Gżira għada kif imtliet. Ħanerġaw naraw x'kienu huma l-għażliet tat-tfal tagħkom għal Saint Monica Gżira, narawhom ftit flimkien, u fl-ewwel post għandna lil Bezzina Rebecca, u mbagħad għandna lil Jana Ċantar, Katrina Mikallef, Ela Franz, Lajla Pulis, Lija Tewma, Eli Galia Vella, Amber Camilleri, Katrina Camilleri, Majlin Gatt, Giulia Bonello, Maja Kakija u Kajli Sultana. Dawk huma it-tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu li immorru Santa Monica Gżira u li issa jiġu kuntattjati mill-iskola biex ikunu jafu x'għandhom isiru dwar kodba, uniformijiet, laqat u d-dettalji kollha tajjeb. Aħna issa se nkomplu bil-proċess tal-għażla, yes. Tajjeb, l-għodwa tajba ser. Mela, għal xaja, istażel. Grazzi, sir, grazzi. Thank you. Mela, il-papa ta' xaja Grek għazel fisem, insomma, naħseb kienet deċiżjoni kollaborattiva, nimmaġina, bejn il-ġenituri u anka t-tifla li xaja tibda tattendi Our Lady Immaculate, tajjeb, u hemmhekk kellna lill-papa. Issa din inċemplu l-mama ta' Xalaja Tewma li qiegħda fl-20 post sabiex hija ttina l-għażla tagħha. L-għażla hija ristretta bejn żewġ skejjel, Our Lady Immaculate u Sacred Heart College ġewwa San Ġiljan, fil-waqt li Our Lady Immaculate qiegħda ġewwa il-Ħamrun. Tliet skejjel tagħna tal-lum li mhumiex il-bogħod minn xulxin. Prattikament jiena kważi ngħaddi minn qudiemhom it-tlieta jew minn ma' ġenbhom ħanajtek jiena u sejjer kważi għax-xogħol għax on the way ngħaddi fejn it-tlieta li huma. Issa tinċemplu lill-mama ta' Xalaja Tewma sabiex hija tagħtina wkoll l-għażla tagħha. Wasalna fl-20 applikazzjoni u dalwaqt inkunu imlejna paġna oħra. Yes? L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġ. Grazzi, Sinjura, grazzi. Nawguralek. Thank you. Mela, il-mama ta' Xalaja Tewma għażlet is-Sacred Heart. U hekk għandna għażla oħra u issa ngħaddu għal tinċemplu lill-mama ta' Alqjes. Sewa. Mela, Sinjura Tabone, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, x'tażel għal Alexia? Our Lady Immaculate. Thank you, Sinjura, grazzi. Our Lady Immaculate. Mela, għandna l-oħra. U issa ngħaddu għal mlejna paġna oħra, dik kienet it-tielet paġna. U ngħaddu għal raba paġna 22 applikazzjoni li tinċemplu issa lill-mama ta' Nadizia Sant. Yes. L-għodwa tajba? Hello, bonġu, grazzi. All right, Signora, grazzi. Bye. Mela, Signora għażlet Our Lady Immaculate għal Nadizia Sant. Our Lady Immaculate il-Ħamrun. Yes, Signora Borch, l-għodwa tajba. Tajjeb, Signora, grazzi.
grazzi. Mela lilek ukoll. Mela s-Sinjura Borch għanżlet għat-tifla tagħha Kira wkoll Our Lady Immaculate. U issa ngħaddu għall-24 applikazzjoni tinċemplu lil mama ta' Nirvana Galja u biex hija wkoll tatina l-għażla tagħha tajjeb. Mixin f'dan il-proċess fejn illum għandna 55 applikazzjoni. Ringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom u yes. Bonġu sir, bonġu. Grazzi, Iva, all right. Għal Nirvana, Sacred Heart, grazzi sir, grazzi, auguri, bye. Mela, il-papa ta' Nirvana għażlu is-Sacred Heart għal Nirvana Galja. U hekk għandna għażla oħra u ngħaddu issa għal 25 applikazzjoni li hija ta' Jade Borch għadin inċemplu lil mama tagħha propju bħalissa sabiex hija wkoll tatina l-għażla tagħha. Fakkarkom li aħna nerġgħu nikkonfermaw dawn l-għażliet tagħkom kemm bil-miktub billi nibatulkom email personalizzata lil kollha kemm intom u fejn nitolbukom twieġbu għal dik l-email ukoll. U saħda wkoll intellaw il-listi ta' dawn l-għażliet tagħkom fuq il-website fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt. Tkunu tistgħu terġgħu taraw anke il-recording ta' din it-trasmissjoni. Bħalissa din inċemplu lil mama ta' Jade Borch sabiex hija tatina l-għażla tagħha. Tajjeb, mela għandna daw iż-żewġ skejjel aħna llum magħna Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun u Sacred Heart ġewwa San Ġiljan. Żewġ skejjel li fil-pass huma prattikament kienu mmexxija mis-sorijiet illum Sacred Heart diġà sorijiet għalkemm għad baqanna xi sorijiet fuq il-bord tal-gvernaturi għax il-Sacred Heart illum għaddiet fidejn l-Arċisqof, però s-sorijiet kienu diġà formulaw li t-tmexxija tal-iskola tkun minn Board of Governors u soru wkoll li qiegħda fuq dan il-Board of Governors. Din l-iskola wkoll tifforma parti minn grupp ta' Yes Sidley. Yes, bonġu, Mrs. Borch, bonġu. X'tagħżel għal Jade, Sinjura? Sacred Heart. Grazzi ta' Sinjura, grazzi l-ġurnat tajba. Malek għandna għażla oħra Sacred Heart. Mela il-Sacred Heart li għandna mill-Leri. Mela, x'tagħżel Sinjura għal Lin l-għodwa tajba? Yes, no choice. Grazzi Sinjura, grazzi, bye. Mela Sinjura għamlet no choice. U issa ngħaddu għal Sinjura Ketkuti il-mama ta' Ela Fej. Kont ngħid xi ħaġa dwar l-iskola tas Sacred Heart li kienet fidej is-sorijiet tas Sacred Heart li din l-iskola tifforma parti wkoll minn network bejn Malta, l-Ingilterra, Scotland u Ireland u hekk sibu s-sapport ta' xulxin sabiex jkomplu l-karizma tas-sorijiet, Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Ketkuti. Iva, Our Lady, grazzi Sinjura ta' grazzi. Good day. Mela, il-mama ta' Ela Fej Ketkuti għażlet Our Lady Immaculate. So, yes. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Iva, t-nisimak. X'tagħżel Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Auguri.
Ekku, issa mlejna paġna oħra, dik kienet 28 applikazzjoni u mlejna paġna. Iva. Nixtieq nitlob ftit iktar attenzjoni min-naħa tagħkom sabiex meta inċemplulkom tieħdu paċenzja u tbaxxi daqsxejn il-volum tal-apparat li tkunu qegħdin tużaw, il-computer jew device li tkunu qegħdin tużaw. Tajjeb, ħalli kemm intom u kemm aħna ma nitfixklux għax intom tkunu għadhom qed tisimgħu lili xatt ftit minuti qabel. Yes, bonġu, Sinjura. X'tażel għal-teja, Sinjura? Sacred Heart. Thank you, Sinjura. Bye-bye. Sacred Heart. U issa tinċemplu lill-mamma ta' Desire Buħaġar li hija fit-30 post. Tajjeb. Kont ngħid xi ħaġa dwar l-iskola ta' Sacred Heart. Naħseb ta' min jiftakar ukoll li s-storji ta' Sacred Heart fil-passat qabel ma ġiet imwaffqa l-Fakultà tal-Edukazzjoni fil-1974 kienu wkoll jieħdu ħsieb il-formazzjoni tal-allima nisa. Tajjeb, dak kienu jagħmluh propju ġewwa l-Virtù fejn hemm is-seminarju u min kien jixtieq l-allima li n-nisa li kienu jixtiequ jsiru allima kienu jmorru jistudjaw propju hemmhekk sabiex isiru l-allima ta' tfal tagħna lkoll. Darba l-oħra semmejt li min-naħa l-oħra il-Brothers tad-Dela Sal kienu jieħdu ħsieb il-formazzjoni tal-allima irġiel. Din kienet waħda mill-missjonijiet ta' dawn is-storijiet tajjeb. U dan kien isir ġewwa l-post sabiħ fejn hemm l-iskola tas-seminarju u kienet hemmhekk u kienet anke sa fejn naf jien jekk niftakar sew kien anke residential, dawn kienu jgħixu hemmhekk, kienu jibqgħu hemmhekk matul il-ġimgħa. Yes. Mela, tinċemplu lill-mamma ta' Desire Buħaġar. Nittama li qiegħda forsi tismani, tinċemplula l-mobile qed iċempel, però s-sinjura forsi mhijiex viċin tiegħu jew għadha m'għandunax jew qiegħda x'imkien ieħor, nitolbuha biex jekk jista' jkun twieġeb il-mobile. Ħalli nkunu yes. All right, waslet qabditna, Sinjura Buħaġar, l-għodwa tajba. Grazzi, Sinjura, ta' skużana tal-iskomodajnik. Għal Desire. All right, grazzi. All right, Sinjura, grazzi, nawgurawlek. Grazzi. Mela l-mamma ta' Desire Buħaġar għażlet li tagħmel no choice, missa tagħżel l-ebda skola. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Kristina x'tagħżel? Sacred Heart, grazzi, Sinjura, grazzi. U dik hija l-għażla tas-Sinjura Azzoppardi, l-mamma ta' Kristina. Hekk wasalna dik kienet il-31 applikazzjoni u issa ħanaddu għal 32 applikazzjoni ta' Sinjura tal-mamma ta' Victoria Farrugia. Bħalissa qegħdin inċemplula. Tajjeb, kont ngħidu xi ħaġa dwar is-storijiet ta' Sacred Heart kif barra l-iskola kienu anke jieħdu ħsieb il-formazzjoni tal-allima nisa ġewwa Malta. Yes, bonġu, Sinjura. Is-Sacred Heart għal Victoria u xek. Grazzi, Sinjura, grazzi, auguri, bye. Mela Sinjura għażlet is-Sacred Heart għal tifla tagħha Victoria Farrugia. Daw is-storijiet kienu ġew mwafqa mill-qaddisa St. Madeleine Sophie, mara li għexet fi żmien il-Revoluzzjoni Franċiża. Propju fil-qalba tar-revoluzzjoni. Yes. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Sera. All right, tajjeb, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Sacred Heart ukoll għal Sera Mikallef, għandna din l-għażla tas-Sinjura tal-mamma tagħha. U issa wasalna fl-34 applikazzjoni, yes.
Mela, l-odwa tajba, sinjura? Bonġu, xtażel għal-Maja? Sacred Heart, grazzi ta' sinjura, grazzi u auguri, grazzi, bye. U dik kienet l-għażla tal-mama ta' Maja Buġejja Xkembri li għażlet l-iskola ta' Sacred Heart. Ek wasalna fl-34 post u issa il-missil 35 post qed inċemplu lill-mama ta' Amy Vella. Yes. Bonġu, sinjura. Bonġu, xtażel għal Amy, sinjura? Sacred Heart, grazzi ta' sinjura. Grazzi, auguri, ġurnata tajba. U hekk għandna l-għażla ta' l-mama ta' Amy Vella li għażlet is-Sacred Heart, wasalna fil-35 applikazzjoni u mlejt paġna oħra, jiena paġna 5 minn 8. Dan ifisser li n-numru ta' paġni naqas sewwa u kull ma baqgħi 3 paġni oħra. Yes, Sinjura l-odwa tajba, good morning. Al-Maja, Sacred Heart, grazzi ta' sinjura, grazzi, auguri, bye, ġurnata tajba. Mela l-mama ta' Maja Troja għażlet is-Sacred Heart u issa ngħaddu għall-applikazzjoni oħra li hija ta' 37 post għandna il-Riħana Fenek u għadin propju bħalissa nċemplu. Yes, l-odwa tajba, sinjura. Bonġu, Sacred Heart. Thank you, sinjura. Grazzi, auguri. Bye. Mela l-mama ta' Riħana Fenek għażlet is-Sacred Heart ukoll u issa ngħaddu għall-applikazzjoni oħra u wasalna fit-38 post u qegħdin inċemplu lill-mama ta' Elena Loddo. Tajjeb, qegħdin inċemplu la bħalissa sabiex hija tażlilna l-għażla tagħha. Yes, Sinjura Loddo, l-odwa tajba. Xtażel għal Elena Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Good day. Mela dik hija l-għażla tal-mama ta' Elena li għażlet ukoll is-Sacred Heart u issa ngħaddu għal 39 applikazzjoni li hija ta' Sara Ketkuti u tinċemplu propju bħalissa lill-mama tagħha sabiex hija tagħtina l-għażla tagħha. Kont ngħidilkom li l-fundatriċi tas-sorijiet ta' Sacred Heart kienet tgħix propju fi żmien ikraħ tal-Revoluzzjoni Franċiża meta f'dak iż-żmien l-odwa tajba, sinjura? Our Lady Immaculate tal Sara u xek. Grazzi, sinjura, grazzi, auguri, good day. Mela sinjura għażlet Our Lady Immaculate għal tifla tagħha Sara Ketkuti. Tajjeb, u issa ngħaddu għall-40 applikazzjoni qed inċemplu bħalissa lill-mama ta' Faith De Battista. Nfakru li r-Revoluzzjoni Franċiża kienet mhux biss kontra l-evoluzzjoni kontra l-aristokrazija u ġabet bitliet kbar fid-dinja fil-pajjiżi kollha nistgħu ngħidu. L-odwa tajba, sinjura? Għal Faith xtażel, sinjura? Is-Sacred Heart. Grazzi, sinjura. Thank you. Bye. Però l-Revoluzzjoni Franċiża wkoll apparti li ġabet żvilupp kbir fis-sistema demokratika nistgħu ngħidu tal-pajjiżi tal-Punent, kienet ukoll laqtet ħafna l-reliġjon Kattolika. Kienet ukoll persekuzzjoni nistgħu ngħidu tal-reliġjużi, is-Sinjura Grixti l-odwa tajba. Xtażel għal-Lea? Sacred Heart, l-odwa tajba, sinjura, grazzi. Bye.
ħafna reliġjużi kellhom jabbandunaw il-kunventi tagħhom ittieħdu u dan l-affarijiet. Yes. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Yes, good morning. X'tażel għal Scarlett, Sinjura? Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye bye. Hekk imlejna paġna oħra. Kont qed ngħidilkom dwar il-bidu tal-kumpanija tas Sacred Heart li bdiet propju fi żmien il-Revoluzzjoni Franċiża. Yes. Yes, bonġu Sinjura. Bonġu. X'tażel għal Xanesja? Sacred Heart. Grazzi Sinjura. Grazzi, auguri, grazzi. Yes. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. X'tażel għal Maja, Sinjura? Our Lady Immaculate. Grazzi ta' Sinjura, auguri. Grazzi. Mela Sinjura għażlet Our Lady Immaculate għal tifla tagħha Bonnici, Maja Bonnici. U issa ngħaddu għal yes. Lodwa tajba ser. Bonġu, x'tażel għal Ġulja, Sinjur? Grazzi ser, napret. Our Lady Immaculate. Grazzi ser. Grazzi, napret. Grazzi, auguri, bye bye. Mela, essa nkomplu għal tinċemp wasalna fis-46 applikazzjoni għandna lil-Lea Rose Grek. Kont qed nitkellem xi ħaġa dwar il-Revoluzzjoni Franċiża li spiċċat ukoll anke f'persekuzzjoni ta' ħafna reliġjużi, kemm irġiel u kemm nisa. Jiena Patri Karmelitan naf li pereżempju aħna kellna 4 provinċi, ħafna kunventi u ġewwa Franza u kollha kienu spiċċaw magħluqin, kollha kellhom jitilqu minn hemmhekk. Fil-fatt kien biss wara 200 sena prattikament li erġajna ftaħna kunvent ġewwa Franza. Però ħafna reliġjużi kellhom ħafna kunventi ta' ħafna kongregazzjonijiet kellhom jagħlqu, ħafna reliġjużi kellhom jew jerġgħu jirritornaw lejn id-dar tagħhom jew jibdlu ħajjithom jew jgħixu fil-moħbi. Bħalissa din inċemplu lil mama ta' Lea Rose Grek, wasalna fis-46. Yes, and the-Sinjura qiegħda engaged bħalissa jekk tista' forsi qed tismani il-mama ta' Lea Rose Grek forsi tkun tista' twieġeb għat-telefonata li qed nagħmlula tajjeb. Dal-waqt wasalna fit-tmiem ta' dan il-proċess tagħna dolodu wasalna fis-46 applikazzjoni u aħna dolodu sa naraw sal-55 post. Jekk ikonna xi postijiet vojta wkoll, mbagħad sa nikkuntattjaw lil min imissu sabiex nofrulu l-postijiet li jkun baqanna vojta. Nfakkar li dejjem tistgħu tinkitbu wkoll fuq il-waiting list tajjeb. Nittamaw li m'għandhomux biex naqbdu lil mama ta' Lea Rose Grek. Mela f'dan il-tibdil kbir li sar ġewwa Franza, magħrufa wkoll iż-żmien tat-terrur u għandna Tale of Two Cities u naħseb min daqsxejn familjari mal-istorja jaf li l-bidliet kbar li ġabet din ir-revoluzzjoni, però anke kienet revoluzzjoni li imdemmija ħafna tajjeb u ġabet ħafna tibdiliet kbar. Però f'dina l-bidla kollha kellna din il-mara li xtaqet ħafna l tara l-edukazzjoni tal-bniet u għandha espressjoni famuża li tajt tħabat ħafna biex imwaqqaf il-kongregazzjoni tas-sorijiet u dan kont narġgħu nagħmlu mill-ġdid laqqas kieku kienet għal tifla waħda sepp wara għal ħafna tfal li huma għalmu matul iż-żmien. Waħda mis-sorijiet segwaċi tagħha, Sister Duxen, li saret qaddisa wkoll, kienet imbagħad emigrat ukoll fi żmien ta' dak iż-żmien ta' lejn l-Amerika
u saħansitra kienet anka tmur tevanġelizza anka fost l-Indjani tal-Amerika. U wafqet diversi skejjel hemmhekk tajjeb. Dawn is-sorijiet li vjaġġaw ħafna. Aħna Malta gawdejna ħafna mill. Yes. Il-mobile, il-laptop, please. Ekku, Sinjura waslet magħna wkoll. Lodwa tajba, Sinjura. Hi, hello, good morning. Good morning, good morning. X'tażel għall-Lea Rose? Mela biex nikkonferma is-Sacred Heart. Is-Sacred Heart. Grazzi, Sinjura ta. Thank you very much. Grazzi, thank you, bye-bye. Mela, is-Sinjura għażlet is-Sacred Heart u hekk nistgħu nkomplu bil-proċess. Yes, lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. X'tażel għal-Lela, Sinjura? Sacred Heart College. Lodwa tajba. Yes. Lodwa tajba, Sinjura? Good morning, good morning. X'tażel għaljana, Sinjura? Sacred Heart, Sacred Heart. Lodwa tajba? Thank you, thank you. Bye, bye. Sinjura għażlet is-Sacred Heart. Sewa konna ngħidu xi ħaġa dwar il-bidliet li ġabet il-Revoluzzjoni Franċiża li aħna u Malta doqnija ftit iktar tard meta ġie daqsxejn Napoleon u ġew il-Franċiżi lejn it-tmiem lejn l-1800 sewwa, dak iż-żmien qasir li kienu l-Franċiżi magħna u ppruvaw ukoll jidaħlu ġewwa Malta wkoll l-istess linji gwida l-espressjonijiet famużi tal-Revoluzzjoni Franċiża huma liberté, egalité u fraternité, sewwa, naħseb familjari ma' ħafna nies. Però Malta sabu daqsxejn kuntest fejn il-Maltin ma tantx ħadu gost bil-kultura Franċiża ħanajtek u b'dawn il-valuri li ppruvaw jimponu, forsi anke b'mod maġġel, fuqna il-Maltin tajjeb u naħseb il-kol familjari mal-istorja ta' Malta ta' għal-kemm il-Franċiżi għaw dammu sentejn. Yes, Mr. Zishan, Lodwa tajba. Hello. Good morning. For Eliana. You choose what school, which school? Our Lady Immaculate. Thank you, sir. Thank you. Thank you, grazie, auguri, good day. Mela, Signora Azel, Our Lady Immaculate, yes. Mela, Lodwa tajba, Signora. Hello. Yes, xtazel għal Raja? Our Lady Immaculate, thank you, Signora. Grazie li l-ek ukoll il-ġurnata tajba, Signora. Wasalna fil-50 applikazzjoni. U kellimna l-mamma ta' Raja Pizani sanaddu għal 51 applikazzjoni tinkellmu lil Amy Marie Caruana. Sewa, u konna nitkellmu daqsxejn. Yes, Anna Caruana. Yes, bonġu, Signora. Bonġu. Yes. Sacred Heart. Grazie ta' Signora. Grazie. Mela Signora għażlet is-Sacred Heart għat-tifla tagħha Amy Marie Caruana. Napprezza ħafna li intom li tinsabu lejn l-aħħar bqajtu segwuna. Hekk issa jmissna l-52 applikazzjoni qegħdin insejħu lil mamma ta' Martina Marmara. Kontit ngħid ukoll li frott ta' Revoluzzjoni Franċiża u anke tibdil pereżempju mbagħad li iktar tard sar ġewwa l-Italja u tibdil ieħor aħna u Malta frott ta' dan it-tibdil ġew diversi kongregazzjonijiet ġewwa Malta. Les, is-Sinjura Marmara. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, mamma ta' Martina u xek. Xtażel, Sinjura? Sacred Heart. Grazzi ta' Sinjura.
Grazzi, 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 Sacred Heart. Ekku. Yes. All right. Mela, għanna l-Sinjura Mifsud fuq il-linja, l-odwa tajba. Bonġu, bonġu. Xtażel għal Ġulja? Sacred Heart College. Grazzi grazzi Sinjura. Grazzi, auguri, grazzi. Mela, ekkim tliet dina kienet l-għażla ta' Sinjura Mifsud, il-mamma ta' Ġulja Marie, ninformakom li l-iskola ta' Sacred Heart imliet. Se naraw il-lista issa ma nafx hekk issa jew iktar tard u fil-kull ma baqgħna issa żewġ għażliet iktar tard, kull ma baqgħna żewġ għażliet oħra. Yes. Yes, l-għodwa tajba. Xtażel għal ċenere, Sinjura? Our Lady Immaculate. Grazzi ta' Sinjura. Grazzi, babaj. Mela Sinjura għazlet Our Lady Immaculate u issa din inċemplu l-mama ta' Alicia Bartolo tajjeb sabiex hija tina l-għażla tagħha ukoll yes. Grazzi, mela l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Naħseb tlifna l-Sinjura Bartolo. Hello. Yes, good morning. Bonġu, Sinjura. Xtażel għal Alicia, Sinjura? Our Lady, grazzi ta' Sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba. Good day. Mela dik kienet l-għażla ta' Sinjura Alicia Bartolo għat-tifla tagħha u għażlet Our Lady Immaculate. Hekk għandna l-għażliet kollha tagħkom 55 għażla. Issa naraw ftit flimkien. Naraw fuq l-iskrin l-għażliet tagħkom, narawhom ftit flimkien u nibdew billi ngħiduhom waħda wara l-oħra u għandna l-ewwel fl-ewwel post lil Galja Fejt Marie wara lil Xalaja Tewma, mbagħad il-Nirvana Galja, il-Jade Borg, il-Elaja Karabot Sajd, il-Teja Fenek, il-Kristina Azzopardi, Victoria Farrugia, il-Sera Mikallef, il-Maja Buġeja Xkembri, lil-Lejmi Vella, lil-Maja Troja, Rihanna Fenek, Elena Loddo, Fejt De Battista, Lea Grishti, Fatima Yilmaz Scarlett, il-Xanesja Vella Bianco, lil-Lea Rose Grek, lil-Lela Xiberras, Iljana Boskovic, il-Amy Marie Karwana, lil-Martina Marmara u lil-Ġulja Marie Mifsud. Dawn kienu n-nies li għażlu is-Sacred Heart u issa ħanaraw ta' Our Lady Immaculate għandna lil-Buzuttil Chantel, il-Kamilleri Aislinn, lil-Xaja Grek, lil-Alexia Tabone, Naditzeja Sant, il-Kira Borg, il-Ela Fej Ketkuti, lil-Sara Ketkuti, lil-Maja Bonnici, lil-Ġulja Spiteri, lil-Eliana Zejxan, lil-Raja Pisani, lil-Cenere Leone Ganado u lil-Alicia Bartolo. Dawn kienu l-ġenituri li għażlu l-iskola ta' Our Lady Immaculate għal tfal tagħhom. Infakkar li saħada intellaw dawn l-għażliet tagħkom fuq il-website u anka tkunu tistgħu taraw il-filmat. Infakkarkom ukoll li nibatulkom email biex intom tikkunfermaw l-għażla tagħkom. Ma baqali xejn oħra x'nagħmel dolodu li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna. Nirringrazzja wkoll il-ħafna kollaboraturi li kelli miegħi dolodu sabiex tellajna dina trasmissjoni u għamiltu intom dina l-għażla. Ma ġenbi għaw in-nutar Robert Aquilina li segwina f'dan il-proċess kollu. Ftit li minnu għandna lill-Sinjura Josette Hamenborn li kienet tirreġistra l-ismijiet tagħkom fuq lista separata skont l-iskejjel u ftit li ukoll kellna lil-Lajla Sekaki li kienet tirreġistra l-għażliet tagħkom fuq il-computer sewwa fuq id-database tagħna biex imbagħad aħna nkunu nistgħu noħorġu r-riżultati minn hemmhekk. Ma ġenbi fuq warajja u mbagħad għandna lil Cliven Mifsud li Cliven Bonnici li
ġi mis-Segretarjat tal-Edukazzjoni li kienet iċemplilkom ukoll, flimkien miegħu kellna wkoll l-Analiż Vella li ukoll kienet edha ċemplilkom u li jiena kienet itqabbadni magħkom u jiena u n-nutar konna nismawha f'widnejna, għaddit inna t-telefonati kollha. Miss Cynthia Kassar li tieħu ħsieb l-uffiċċju ta' dħul u tikkoordina kollox, nirringrazzja tal-ħafna paċenzja li tieħu. U warajja wkoll n-naħa l-oħra għandi l-Father Mark Ellu li jiġi jissapportjana u fismu nixtieq nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja tal-kooperazzjoni li aħna nsibu minn għandhom. Tajba aħna naħdmu flimkien, għandna xi nies anke fil-Kurja tal-Arċisqof li jtuna s-sapport tagħhom u nies oħra anke fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija. Nirringrazzjaw ukoll il-Wi Media tal-sapport li huma jagħtuna sabiex aħna nagħmlu din it-trasmissjoni. Nirringrazzjakom il-kol tal-kooperazzjoni tagħkom, nawguralkom minn qalbi futur sabiħ u edukazzjoni sabiħa għal uliedkom, nawguralkom il-jum it-tajjeb.